tkunx basla, tkunx għajnejk ikbar minn zaqqek. Forsi huma frażijiet li ngħiduhom regolarment, iżda dawn huma wkoll il-wiċċ tal-kampanja mill-General Workers Unjon kontra l-ħela tal-ikel. Kampanja li se tkun għaddejja matul din is-sena u li anke se tkun esebita f'seminar Firenze iktar tard dan ix-xahar. Dan biex eventwalment titqajjem kuxjenza fuq livell Ewropew. Tul il-kampanja se naraw posters fuq il-midja soċjali, il-mezzi tal-General Workers Unjon kif ukoll fora Ewropej. Din qed issir b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Reggie Miller. Id-direttur għall-istudji Pauline Fenech spjegat li mir-riċerka li saret ħareġ li 40% tal-ikel li jissajjar jinħela. Illum nisib minn jieħlek m'għandix ċans noqgħod nilgħab, imma tista' tqattaw tagħmlu fil-forn u tagħmlu jiġi kruton sumbattu taħma zoppa. Jew tagħmel bruxketta jew tagħmel dawn l-affarijiet. Ġifieri bifti tħsieb inti qabel tarmija l-oġġett tgħid din nista' nuża jien għal xi ħaġa oħra, nista' nagħmilha xi ħaġa oħra u hekk inkunu qed innaqsu il-ħela ta' ikel li jekk tarmih ħajjeħżin u waqt li qed jeħżin, waqt li qed jitħassar, qed jarmi ċerta gassijiet li qed jagħmlu ħsara għall-ambjent. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja sostna li l-kampanja għandha lan ukoll li teduka lill-membri tal-Union u lill-familji tagħhom. Semma li l-ħela tal-ikel tħalli effetti indiretti fosthom foqsma bħat trasport. Ħafna mill-ikel li nġibu nġiġi minn barra minn Malta li da it-trasport jew kollu jħalli effett fuq l-ambjent u m'għandniex għal xiex li dak l-ammont kbir ta' ikel jiġi msajjar ġast biex nkunu sejf li kulħadd tinfaqa. Meta nistgħu nipproduċu 40% inqas u xorta kulħadd tinfaqax, dak kollu qed jispiċċa fil-miżbliet tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.